Fix-xhur sħan tas-sajf satejn tistenna tal-linja. Din hija l-esperjenza ta' persuna kif rrakkuntata lilna minn ommu stess. Tat-tifel fis-satejn telaq minn hawn mid-dar. Suppost it-2 to 5 kellha tgħaddi fis-satejn u 20. Fis-satejn u 20 m'għaddietx. Kellha tgħaddi oħra fi 3 neqsin 10 m'għaddietx. Issa rikeb fl-4 neqsin 20. Issa dan kien ilu hemmhekk mis-satejn ġo dik ix-xemx. Tittaħseb għax-xogħol minn tal-inqas minn satejn qabel. Din l-om kompli tesprimi d-diżappunt kbir tagħha l-mod kif qed imexxi l-Ministru Joe Mizzi. Dan imissu jara l-Ministru, dak li nista' ngħid jien għax din mhux l-ewwel darba saret ta' bekk ċempilt. Qasna f'qas noddhom kemm il-darba saret dil-ħaġa. Jiġifieri dil-problema l mhux se jsolvija, jaf bija dil-problema. Għax mhux l-ewwel darba, meta ħajsolvija dil-problema? Meta? Fl-aħħar jiem, diversi persuni komplew jesperjenzaw problemi fl-użu tal-famuża tal-linja kard. Buħut jitfgħu il-flus fil-kard tagħhom iżda xorta jimmarkalhom li m'għandhom xejn meta jmorru biex jirkbu tal-linja u għar minn hekk ikollhom iħallsu għall-vjaġġ. Għadhom qed jikkuntattjawna wkoll persuni illi sa din il-ġimgħa stess baqgħu jirċievu d-dar il-kard doppja u oħrajn li għadhom qed jirċievu tal-linja kard mingħajr dettalji jew mingħajr ritratt.